Sa Marija dejjem verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena. nitolbu. O Alla, inti rġajt waqqaft id-dinja mġarfa billi jibnek ċekken lilu nnifsu. Imla lill-fidili tiegħek b'ferħ qaddis u għati jena bla tmiem lil dawk li inti ħlist mill-jasar ta' dnub. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-profeta Ħosea. Dan jgħid il-mulej, huma ħattru slaten f'Iżrael, iżda dan ma kienx ġej minni. Għażlu prinċpijiet bla ma kont naf jien. Il-fidda u d-deb tagħhom dewbuhom f'idoli għal erda tagħhom stess. Nistmerru l-oġol tiegħek, San Marija. Il-korla tiegħi xelet għalik. Kemm se jdumu li Iżrael bla ħila li jissaffew? Dak għamlu raġel tas-sena, dak mhuwiex Alla. L-oġol tas-San Marija għad isir frak. La darba huma jiżiraw ir-riħ għad jaħżu rrifnu. Il-qamħ ma jsebbilx, ma joħroġ tqiq minnu u jekk isir jibilgħu il-barrin. Efraim kattar l-altari biex jidneb, altari biex jidneb saru għalih. Kieku kelli niktiblu bl-eluf il-liġijiet tiegħi, kieku jqishom il-liġijiet tal-barranin. Jistgħu joffru l-vittmi u jieklu l-laħam, lill-mulej ma jogħġbu xejn. Għad jiftakar fuq ħżniethom u ħtijietom jikkastigawhom. Lejn l-Eġittu għad jerġgħu jmorru. Il-kelma tal-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej. Fis-smewiet u Alla tagħna u jagħmel kull ma jogħġbu. Fidda u deb huma l-allat tagħhom, xogħol ta' idejn il-bniedem. Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom il-fom u ma jitkellmux, għandhom l-għajnejn u ma jarawx, għandhom il-widnejn u ma jisimgħux, għandhom l-imnieħer u ma jxommux. Iżrael it-tama fil-mulej. Għandhom l-idejn u ma jmissux, għandhom ir-riġlejn u ma jimxux. Bħalhom ikunu dawk li jagħmluhom u dawk kollha li jittamaw fihom. Iżrael it-tama fil-mulej. Iżrael it-tama fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Dar Aaron it-tamaw fil-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħhom. Iżrael it-tama fil-mulej. Jiena r-raj tajjeb jgħid il-mulej, jiena nara fin-naġġ tiegħi u n-naġġ tiegħi jarfu lili. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien in-nies ġabu quddiem Ġesu wieħed imbikkem maħkum mix-xitan. Ġesu keċċa x-xitan u l-imbikkem qabad jitkellem. In-nies staġbu u bdew jgħidu ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael.
Imma l-Fariżej qalu dan bis-saħħa tal-prinċep tax-xjaten jgħid ikeċċi x-xjaten. Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar l-Evanġelju tas-saltna u jfejjaq kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. Ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Jitolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għall-ħsad tiegħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Interessanti illi waqt illi il-Fariżej jiddubitaw mill-awtorità ta' Ġesu, xorta ma jiġħdux il-qawwa ta' Ġesu illi jkeċċi x-xjaten. Il-fatti ta' qudiemhom, il-fatti li kienu qed jaraw ir-realtà, dik ma ċaħduwix. Imma jiddubitaw mis-sors tal-awtorità ta' Ġesu. U forsi dan huwa l-ewwel punt illi ta' min nirriflettu fuqu. Il-Fariżej jiddubitaw mill-awtorità ta' Ġesu għax bħal donhom ipoġġu lilhom infushom bħala l-kriterju, forsi anki ir-referi biex niftehmu ta' dik l-awtorità. U huma stess kienu qed jiddeterminaw x'inhu t-tajjeb u x'inhu l-ħażin fil-ħajja tagħhom u fil-ħajja tal-oħrajn. U meta jiġri dan anke fil-ħajja tagħna, jekk inħarsu lejn il-ħajja tagħna, jekk naraw u nisimgħu l-aħbarijiet f'madwarna, meta jiġri dan ma nibqgħux inħarsu lejn Alla bħala l-gwida tagħna. Imma aħna stess u ħsibijiet tagħna insiru l-gwida tagħna nfusna. Ir-riskju għalhekk huwa illi nibdlu l-fidi f'Alla mal-fidi fl-idejat tagħna, mal-fidi fix-xenqat tagħna, mal-fidi fil-frustrazzjonijiet tagħna. U għalhekk naqtaw qalbna l-kollox minn dak li hu veru, minn dak li hu sabiħ, minn dak li hu tajjeb. Minflok nippruvaw naraw x'inhu jgħidilna Alla fil-ħajja tagħna u nippruvaw nagħmluh, nispiċċaw biex inġelu lill-oħrajn jagħmlu dak li naħsbu aħna, dak li nixtiequ aħna. U allura nkunu f'pożizzjoni li ma nilqgħux is-sorpriżi ta' Alla fil-ħajja tagħna bħal folla fan-nies fl-Evanġelju tal-lum. Mod wieħed ta' kif nistgħu nibqgħu ħarsitna ffokata fuq Alla u tema importanti ħafna l-Evanġelista mhux biss fis-silta li għadna kif smajna imma fl-Evanġelju kollu tiegħu, huwa illi niftakru li aħna ma ngħixux weħidna, illi aħna ngħixu f'soċjetà bl-istorja, bil-komplikazzjonijiet imma wkoll bl-isbuħija tagħha. In-nies setgħu japprezzaw u jilqgħu l-azzjonijiet ta' Ġesu propju għax indunaw li ħaġa bħal din qatt ma deret f'Iżrael. In-nies ma nagħlqux fihom infushom, imma fiċċew fl-istorja tagħhom. U għax fiċċew fl-istorja tagħhom, l-istorja tagħhom, l-istorja ta' poplu, l-istorja tal-art, l-istorja tagħhom ippuntathom lejn Alla. Ġesu wkoll juża l-istess loġika, għaliex meta jara lin-nies, l-Evanġelista jiddiskrivihom bħala imdejqa u mitluqa għaliex huma bħal naġ bla raj. Ġesu juża immaġni li kienet popolari ħafna għan-nies ta' żmienu, anki għaliex kienet immaġni illi hija komuni ħafna fl-Antik Testament ta' naġ bla raj, għaliex hija immaġni li anke kienet tintuża b'referenza għall-eżilju, meta l-poplu ludi kien sfurzat jgħixu jaħdem il-bogħod minn artu. Kif jgħidilna Alla permezz tal-profeta Ħosea, la darba huma jiżraw ir-riħ qatt jaħsdu rriefnu. Imma Ġesu jerġa' jfittex fl-istorja tal-poplu ludi, fl-istorja tal-poplu tiegħu. Alla li sar bniedem kien hemm bżonn li jidħol f'post partikolari, fi żmien partikolari, u Ġesu jagħmel referenza għal dik l-istorja, storja li għal darb'oħra terġa' tipponta lejn Alla. Huwa f'dan il-kuntest illi il-kelma vokazzjoni tagħmel sens. L-Evanġelu tal-lum jispiċċa bħalma spiċċa b'mod simili ħafna l-Evanġelu ta' nhar il-Ħadd li għadda. Il-ħsad huwa kbir, iżda l-ħaddiema ftit. Kull vokazzjoni għalkemm hija partikolari qatt mija li anfisha, imma dejjem hija f'kuntest, dejjem hija għall-oħrajn, dejjem hija mal-oħrajn, għax aħna ngħixu f'soċjetà, ngħixu f'komunità. Kull vokazzjoni awtentika toħroġ l-aħjar tal-persuna msejħa, imma wkoll toħroġ l-aħjar tal-persuni tal-madwar. Kull vokazzjoni awtentika tqaddes lill-persuna, imma permezz ta' dik il-persuna Alla jqaddes lill-komunità, lis-soċjetà ta' dik il-persuna li fiha qed tgħix is-sejħa tagħha. Nitolbu għalhekk quddiem dan l-Evanġelju għal iktar vokazzjonijiet qaddisa. Nitolbu mhux biss għall-qdusija tas-saċerdoti u tar-reliġjużi, imma nitolbu wkoll għall-qdusija tal-familji tagħna. Għaliex nerġgħu niftakru fil-kuntest, fis-soċjetà li qed ngħixu fiha.
Aħna ma ngħixux weħidna, maħniex autosuffiċjenti. U għalhekk m'hemmx vokazzjoni aqwa mill-oħra, jew m'hemmx vokazzjoni jar minn oħra. Iżda vokazzjonijiet kollha jsaħħu lil xulxin, jgħinu lil xulxin, imantnu lil xulxin. Għax l-aħħar mill-aħħar il-koll għandna mudell wieħed lil Ġesu Kristu li jistedinna l-koll biex inkunu ħanina u qaddisa fil-postijiet tax-xogħol tagħna, fil-postijiet tal-istudju tagħna, fil-postijiet tad-divertiment u tal-mistrieħ tagħna, biex inkunu ħanina u qaddisa kif ħanin u qaddis u l-missier tas-sema. Nitolbu flimkien għall-qdusija tas-saċerdoti tar-reliġjużi u tal-familji tagħna. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' lej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifir u glorja ta' ismu. Ħadd tiġi tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. Din l-offerta mulej nikkonsagrawha lill-ismek u nitolbuk li hija ssaffina u tatina l-għajnuna biex minn jum għal ieħor nagħmlu opri li jixirqu lil ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżuħħajr lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr bibnek il-Aziz Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox, li battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u mwieled minn Marija Verġni. Huwa temm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmina l-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwit. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam ta' lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikum. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa ratti l-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ li qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-denji. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denji. Għatina fit-tiebor ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassarna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi. Nitolbuk la tħares lejn tnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbu kien itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment.
ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li mlejtna bajnuna hekk kbira, nitolbuk mulej biex dejjem tatina id-doni meħtieġa għas-salvazzjoni tagħna u li qatt ma nieqfu nfaħruk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Wasanna fit-tmiem il-Quddisa tal-lum. Min jixtieq jakkwista kopja tal-pubblikazzjoni uffiċjali li tfakkar il-vjaġġ apostoliku tal-Papa Franġisku f'Malta jista' jċempel fuq 25699100 jew jordnah online fuq store.newsbook.com.mt. Grazzi u nsalmilkom. Bħalissa il-Knisja f'Malta u dik madwar id-dinja tinsab f'mixja biex tisma' id-diversi esperjenzi u idejat tan-nies sabiex tirrifletti u tifhem kif tista' tkompli twassal il-ferħ tal-Evanġelu illum. Din il-mixja flimkien fil-Knisja tissejjaħ Sinodu. Il-Papa Franċisku qed jistidilna il-koll biex nieħdu sehem f'dan il-proċess biex tissaħħaħ l-għaqda, il-parteċipazzjoni u s-sens ta' missjoni fil-Knisja. Int tista' tagħti s-sem tiegħek f'dan id-dialogu billi żżur knisja.mt/sinodu jew billi tibgħat email fuq sinodu@maltadiocese.org. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħles għejna u iqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u għereq l-għaraq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikunu tritint kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħul ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk.
Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tad-Tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib minn Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna. Għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern. Ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkunsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat tal-agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja, ħlewwa u tama tagħna, slim għalik. Lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dumuħ. Ejja mela, avukat tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa, missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dubitna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirkinti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dar dejjem jindililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina.
Spiritu qaddis Alla, ħen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om mit-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħinina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Spiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewkba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, faraġ tal-immigranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġeli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana imtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla, nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddis Ġuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għallalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla, li f'dan is-sagrament tal-aġġi ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu. Imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek l-qalb qaddisa tiegħu. Imbirek id-dem mażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek l-kbira u Malla Marija Santissima. Imbirek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tluħ u glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija, Verġni u Om. Imbirek San Ġusepp, arus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.